Mit-5 ta' Lulju minnu vaccinat u għandu ċertifikat tal-vaċċin jista' jattendi għal attivitajiet meqjusin bħala soċjali u kulturali għalkemm irid jibqa' l-ħin kollu bil-qiegħda u libes il-maskra. Hekk ħabbar id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet akkumpanjat mill-Ministru tal-Kultura Jose Herrera u mis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Charmin Gawci. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-organizzatur se jinżamm responsabbli li kull min jattendi jkollu ċertifikat tal-vaċċin u li fil-post ma jkollux aktar mill-ammont massimu ta' persuni. Dan kif l-attività tista' ssir biss f'ambjent magħluq kemm ġewwa u anke barra li kollu dħul u ħruġ separati. U fil-waqt li għandha tinżamm il-limitazzjoni ta' persuna waħda l kull 4 metri kwadri ta' spazju bejn il-5 u 18 ta' Lulju ma jistax ikun hemm aktar minn 100 persuna. Bejn it-19 ta' Lulju l-ewwel ta' Awwissu ma jistax ikun hemm aktar minn 150 persuna u mit-2 ta' Awwissu ma jistax ikun hemm aktar minn 200 persuna fl-attività li tiġi organizzata. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux l-istaff tal-attività, it-tekniċi jew l-artisti li wkoll irid ikollhom iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Twila kemm tkun twila l-attività ma jistax ikun hemm intermissjonijiet bil-persuni jistgħu jqumu bil-wieqfa biss biex imorru t-toilet. Min-naħa l-oħra ma jistax isir tipjib fiż-żona tal-attività anke jekk tkun fil-miftuħ. Barra minn hekk mhux ċar kif se jkun qed jinbih l-alkoħol jekk se jkunu permessi żoni għal bars jew b'servizz fil-post fejn wieħed ikun bil-qiegħda bħal fil-każ tal-ikel. Min-naħa tagħhom l-organizzaturi huma obbligati wkoll jieħdu isem kull persuna li tkun se tattendi kif ukoll il-post fejn dawn ipoġġu. B'din l-informazzjoni għandha tinżamm għal 28 ġurnata. Dan fil-waqt li għandhom jaraw ukoll kif barra żona tal-attività iħallu perimetru ta' bejn 5 u 10 metri biex żgur ma jinġabrux nies isegwu bil-wieqfa. Sa dan it-tant, mis-soqsi minn Net News, id-Deputat Prim Ministru qal li dan is-suppost tnaqqis ta' restrizzjonijiet sar wara diskussjonijiet mal-operaturi tas-settur. Iva ma l-stakeholders tkellimna, naturalment stakeholders differenti jkollhom idea differenti. Madankollu gidbitu l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-industrija tal-arti u d-divertiment l-MIA meta fuq Facebook iddikjarat li l-Gvern ma komunikax mal-uffiċjali tagħha wara li dawn ippreżentaw il-proposti fisem il-membri tal-assoċjazzjoni. Barra minn hekk minkejja li dan is-settur li wieqaf għal diversi xhur jidher li ntesal kollox mill-Gvern ta' Roberta Bela u dan ikkonfermah il-Ministru tal-Kultura li qal li għadhom qed jiddiskutu xi skemi jistgħu jsiru biex ikunu mejjunin dawn l-operaturi. Ranet, li ġejjin nkunu f'pożizzjoni nħabbru dawn l-skemi illi palissa qed naħdmu internament fuqhom. U dan minkejja li l-MIA fakret kif ilha li preżentat il-proposti tagħha lill-Gvern u issa tħossha ddiskriminata fil-konfront ta' setturi oħrajn.